Il-Ministru Carmelo Abela ippubblika l-emails li refera għalihom fl-aħħar jiem Jonathan Ferris u mill-kontenut tagħhom jidher b'mod ċar li fl-ebda ħin ma kien hemm intil mill-Ministru f'xi investigazzjoni. Għalkemm Ferris kien qed jagħmel dawn l-allegazzjonijiet fl-ebda ħin ma ta' l-email li kien qed jirreferi għalih il-ġurnalist xi ħaġa li ħass li kellu jagħmel il-Ministru Abela. Jirriżulta li uffiċjal fil-Ministeru ta' Abela, meta kien responsabbli mill-intern, staqsa lil Ferris għal update dwar il-każ minħabba li fil-medja kienu saru xi ilmenti li każ fejn persuna kienet vittma ta' frodi ma kienx qed ikun segwit kif suppost. L-email juri li Ferris wieġeb u għal il-każ kien għadu qed ikun investigat, iddeskrivih bħala kumpless u kienu li għal il-Ministru li se jżommu aġġornat. Għal dan wieġeb il-kap tal-customer care tal-Ministru Abela li qal li kull ma kien qed jitlob aġġornament ta' x'sar. Dan fid-dawl tal-ilment li kien hemm li l-Pulizija setgħet ma kienx qed tieħu l-każ bis-serjetà. Hawn Ferris qal li f'dak il-każ min qed jagħmel l-ilment sta jagħmel appuntament u jiltaqa' miegħu. Fl-aħħar jiem Ferris prova jtella l-aspettattiva dwar din l-istorja u fil-waqt tkun assistit mid-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi għal li dan huwa intħil f'xogħlu. Il-Ministru ċaħad dan b'qawwa u qal li kull man talab kien tarif biex kif qed jirriżulta jingħata serħan il-moħħ lill-vittma ta' allegat frodi li l-każ tagħha kien qed ikun segwit. Id-dikjerazzjoni ta' Ferris mingħajr ma kien ippubblikat l-email waslet biex il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija jitlob riżenja tal-Ministru. Bil-Partit Laburista jwieġeb u jgħid il-livelli ta' opportunizmu politiku tal-Partit Nazzjonalista qed jiġibuh f'sitwazzjoni fejn joħroġ biċ-ċar li ma jafx xi jrid. Dan għax filli jistaqsi lill-Ministri fiex waslu l-investigazzjonijiet u filli jitkaża għaliex Ministru staqsew fiex waslet investigazzjoni wara ilment li rċieva l-istess investigazzjoni setgħet ma kienx qed titmexxa bis-serjetà. Min jgħid li dan l-intervent kien intħil mhux jieraq hija tqarraq. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija għal darba oħra qed jinqabad f'kontradizzjoni biex joġob l-establishment li wieħed li neħi għal il-Partit Laburista. Jekk irid riżenji ta' responsabilità politika għandu jibda billi jdur dawra madwaru u jsib sensiela minn fost dawk li sa sajf li għadda wieħed li neħi u llum spiċċa jibża li neħħu lilu. Temm jgħid il-Partit Laburista lil Delija.